Logħba Noli. Aħna tfal inħobbu nilagħbu noli. Jiena nħobb nilagħab noli għand in-nannu l-aktar fil-vaganzi. Jiġu sħabi u noqogħdu nilagħbu flimkien. Darba kien wara nofsinhar u ftemna li nilagħbu noli. It-tfal imorru jistaħbew, wieħed minna jkollu jfittixhom sakemm isibhom kollha. Hekk hi l-logħba u bdejna. It-tfal staħbew f'kull rokna tad-dar kbira, fil-ġnien u fil-ħafna moħbiet li setgħu jsibu. Fid-dar u madwar id-dar tan-nannu moħbiet kien hemm kemm trid. Għalina u gost nistaħbew fejn ħadd ieħor ma jistax jarana. It-tifel li kellu jfittex rid jagħmel il-kaċċa bl-aħjar mod u fl-inqas żmien. U t-tfittxija damet ħafna. Irnexxielu joħroġ mill-moħbiet kważi l-tfal kollha, wieħed u wieħed. Imma li ma setax isibni, it-tfal kollha fittxew fuq li fittxew. Imma b'xejn ma setgħu isibuni. Bdew jgħiduli kemm jifilħu, fl-aħħar qataw qalbhom. U kulħadd mar lejn id-dar għax beda jidlam. Meta ma smajt xejn iżjed madwari, ħarist mill-moħba fejn kont. Ma kien hemm ħadd minn sħabi, kien hemm biss in-nannu bil-qiegħda fil-bieb tad-dar. Jiena rsaqt lejn in-nannu. Kont qed nibki. Xi ġralek? Għaliex qed tibki? Staqsini in-nannu. Għax kont qed nistaħba u ħadd ma ġie jfittixni. U komplejt nibki. U n-nannu dawwar idejh miegħi, għafasni miegħu u qalli bil-ħlewwa, il-bambin ukoll u moħħbi fid-dinja u qed jibki għax aħna m'għadniex infittxuh. U meta kont sejjer lura d-dar lil Ġesu għatlu, Ġesu, tħallinix ninsik bħal meta insew lili.